Fi Pjazza Kastilja l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż ingħaqdu flimkien għal avveniment annwali biex iwasslu messaġġ matul iż-żminijiet festivi. Din is-sena l-messaġġi lkoll kellhom enfasi fuq il-paċi speċjalment fid-dawl ta' konflitti globali li f'dawn l-aħħar xhur ħallew persuni mejta jew jokorbu għal saqaf fuq rashom ikel u ilma. Il-President Miriam Spiteri de Bono rimarkat li kull meta l-poplu Malti kien maqut fan komuni għeleb kull sfida. Din l-għaqda qalet li narawha kemm fis-solidarjetà lokali kif ukoll fil-messaġġ internazzjonali tal-pajjiż għal paċi globali. Qalet li Malta qed tkun vuċi qawwija għal paċi għax il-poplu verament jieħu ħsieb lil xulxin u ma joqgħodx lura milli jgħin lil min qed ibati. Saħqet li ħadd m'għandu jiġi esklus u ta' tħajr lill-awtoritajiet għall-isforzi kollettivi tagħhom fl-appoġġ għall-ħidma tal-Malta Community Chest Fund. Il-Prim Ministru Roberta Bela foka fuq l-importanza tal-familja u iddiskrivija bħala is-sinsla ta' soċjetà b'saħħitha. Innota li l-familja fil-ħafna forom differenti tagħha tirrappreżenta l-imħabba u faħħar lil poplu Malti għall-investiment profond li qed jagħmel fil-ħajja tal-familji. Enfasizza li lil mill-appoġġ finanzjarju l-Gvern investa fl-ambjent u fl-ispazji miftuħa biex il-familji jgawdu mhux biss minn aspett finanzjarju iżda daqstant ieħor fil-kwalità tal-ħajja. Rigward ix-xena internazzjonali huwa ddiskuta l-pożizzjoni ċara ta' Malta dwar il-konflitt fil-Lvant Nofsani flimkien ma' nazzjonijiet oħra Ewropej. Rimarka li l-altruiżmu u l-empatija tal-poplu Malti huma evidenti s-sena kollha u nnota li l-ġenerożità tagħhom tassigura li eluf ta' tfal fil-bżonn se jirċievu rigal dan il-milied mill-poplu Malti. Dr. Bela sellem lil Malta Community Chest Fund għall-ħidma sfiqa tagħha. L-Speaker Angelo Farrugia bbaża l-intervent tiegħu fuq il-kliem tal-Papa Franġisku dwar is-sena tat-tama u qal li kulħadd għandu jsib il-kuraġġ li jispira it-tama f'xulxin. Huwa staqsa jekk hux qed isir biżżejjed biex tiġi assigurata l-paċi globali u kwata lil Papa Iljun dwar l-importanza li kulħadd jagħti semu. L-Arċisqof Charles J. Scicluna rifletta fuq iż-żbuħija tax-xena ta' twelid li tfakkarna li l-iben Alla sar bniedem u jinsab fostna. Issuġġerixxa li l-perjodu tal-festi għandu jkun żmien biex in-nies jersqu aktar viċin xulxin. Filwaqt li rikonoxxa li l-komunikazzjoni moderna spiss issir permezz tal-medja wissa li dawn l-għodot ġieli jintużaw b'mod ħażin għal skopijiet ta' ħsara. Minflok u inkoraġġixxa lil pubbliku biex juża għal benefiċċju billi fost oħrajn jitkellem u jżur lil dawk fil-bżonn. Stqar li l-iktar rigal prezzjuż li wieħed jista' jagħti huwa l-ħin għal xulxin. Il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borch tkellem dwar dawk li għaddejjin minn tbatija f'dawn iż-żminijiet festivi. Faħħar individwi waqdiet li qed jaħdmu biex jgħinu persuni fil-bżonn. Tema ċentrali tad-diskors tiegħu kienet ir-rwol kruċjali tal-Malta Community Chest Fund li iddiskrivija bħala essenzjali biex tgħin liċ-ċittadini Maltin isibu bib fejn jistgħu jħabbtu. Dr. Borch enfasizza li huwa importanti li persuni vulnerabbli jibqgħu jirċievu l-appoġġ kollu. Estenda l-gratitudni tiegħu lejn l-ogħla awtoritajiet u sejjaħ għal spirtu ta' għaqda nazzjonali. U għatem iħeġġeġ lil kulħadd biex jingħaqad u jaħdem għal futur tal-pajjiż.